Waqċida li kienet attinata fil-qorti s-Supretendent Xavier Baldacchino konferma li il-Kondistabli Clive Mallija kien l-ewwel illi għamel kuntatt fiżiku mal-persuni voluti fl-aggressjoni tal-Ħamrun każ li seħ fil-21 Settembru illi għadda. Waqt li kienet iwieġeb domandi tal-Avukat Franco De Bono, s-Supretendent Baldacchino qal li l-uffiċjal kien l-ewwel illi għamel kuntatt. Iżda il-Pulizija għandu awtorità li juża forza f'ċertu sitwazzjonijiet u qal ukoll illi l-akkużati ma kienux aġitati sakemm is-sitwazzjoni eskalat u ġew fl-idejn. Ix-xut tenna li skontu ma fiha xejn ħażin illi Mallija uża lingwaġġ baxx fil-mod kif beda jindirizza lill-akkużati għalkemm qal illi hu personalment ma kienx juża dak il-kliem. Is-Supretendent Baldacchino tefa' dawl fuq il-fatt illi dak ix-xenarju partikulari poġġa pressjoni fuq il-Pulizija bis-sitwazzjoni mhux biss teskala iżda tħalli l-Kondistabli Mallija mdawwar minn numru ta' individwi. Dwar dan il-każ hemm 5 persuni li qed jaffaċċjaw akkużi fil-qorti: Elton Borġ, Erika Borġ, Kert Borġ, Redimer Aquilina u Christian Mansueto.